Jien naħseb tal-MPs il-PN ħajkun far-right. Naqta rasi. Interessanti. Naqta rasi. Bassar, għajli. Jien naħseb li aktar minn far-right il-narrativa tal-PN fit-2000 issa fl-elezzjoni tal-MPs u issa waslet ħatkun kontra l-immigrazzjoni, l-Maltin medda, qed jibża u għax qed tara ċertu sinjali minn nies fil-PN li mela bdew it-triq fi żmien Delija. Delija kif kien jitkellem. U naħseb li issa li qataw qalbhom bażikament. X'kien l-imstqarrija ta' Delija tħoss li kienet far-right? Għamel Google u fittex Adrian Delija u immigrants u titlalek xi ħaġa. Preċiżament. Ok, kompli ħaj. Għandek. Over migration statements, digi. PL takes opposition leader to task on migration as government comes under fire over pushback policy. Kontra, di ma kienx, anzi. Labour Party di ta' żmien COVID, di xaġ differenti. Di anzi, di kritika l-gvern kien jidir li fuq. Għax kien ħajamel pushback? Le, di kellu raġun dalija. Emmu bat meta beda jagħmel statements, aktar ma beda jgħaddi żmien, beda jagħmel statements li aktar li mhux razzist, ma kienx razzist, immisu beda jgħid isma' l-immigranti huma problema, eċetera, eċetera. U kien żmien ma nafx sareċ meta kien Delija leader jew meta Bernard Grek. Per eżempju, meta kienu garaw dak is-Somalu l-baħar, il-Marsal Forn. Kien hemm MP tan-Nazzjonalisti u kien qal isma' għax l-integrazzjoni saret maġla jisu biex jiddefendi li minn tefgħu l-baħar. Ma dawk iż-żewġ affarijiet ma taħsibx li vera jistgħu jikkoeżistu ġifieri li jiena nkun nemmen li dak li ġralu dak is-Somalu hija xi ħaġa orrenda u imma mhux l-ewwel ħaġa li ġiet f'moħħok le? U li imma hija possibbli imma mhux l-ewwel ħaġa li ġiet f'moħħok. Inti qed imma forsi mhux l-ewwel ħaġa li ġiet f'moħħok, forsi l-ewwel ħaġa li kwotat it-Times. Inti meta inti għandek news li isma' kien hemm grupp ta' nies tefgħu iswed il-baħar, l-ewwel ħaġa tgħid titfgħu l-baħar men. Issa mbagħad tista' tgħid isma' jista' jkun and you can analyze. Ma dan ikun dak il-arsess kien. Għandikun imma fuq l-għandikun hawnhekk ma noqgħodux. Ma ta' garaw il-baħar. Isma' qed tagħmel biċċa fact checking sura jew ilna nsaqsuk mistoqsijiet. By the way, għal-mistoqsijiet li saqsejtuni u qatt ma rispondejt jistgħu jsibu l-links bir-risposti fid-description. Mela, palissa nistaqsu l-statement li Jeremy Hoss li huwa razzist ta' Delija. Jessa fitxuh, mhux problema. U PNMP għamara, danu? Tana tuġiba għadda. PNMP Kevin Kutar takes down post excusing goes or attack on Somali men. Mela, blames as brutal Somali men in Imjar on rapid mixing cultures takes down post, all right, police to press charges, all right. Ma ħsibx li kien Delija, to be fair, X'qal, x'kien l-statement? Ma nixtieq nara l-statement fl-interità kollha tiegħu x'kien. Mela, ma naqbel xejn ma dawn ix-xeni. L-ewwel ħaġa li qal. Missu kien hemm disclaimer. Disclaimer, that is apologetiku. Li qed jgħid ma naqbel xejn ma dawn ix-xeni kollha. Però apoloġizmu. Mhux apologizmu, qed jgħid il-barometru morali tiegħu. X'inhu jimmarka. Taqbel miegħu, taqbel miegħu. Jiena l-importanti, inti taqbel miegħu? Skur li le. Ma qbilx miegħek. Kollet ngħidu li l-PN ħajkun far-right. L-PN ħajkun far-right? Jiena saqsejtek x'inhi d-definizzjoni tiegħek ta' far-right, inti għad li min mela nirtira. Il-PN mhux ħajkun far-right, il-PN ħajkun ixaqleb fuq l-immigrazzjoni u fuq il-barranin għal pożizzjonijiet li l-far-right ma jiddejqux bihom. Ngħidu hekk. Ħajkun qisu hekk. Trump. Far-right zero, far-right light. Trump. All right. Mela, tlaqna?